Kull sena l-Assoċjazzjoni Tinġiniera tal-Modelli ittella wirja li tinkludi mijiet ta' modelli ta' ajruplani, vetturi militari, ferroviji, bastimenti tal-baħar u sistemi ta' inġinerija li operaw bħala makkinarju reali. Il-President tal-Assoċjazzjoni Ramon Borg għali li l-għaqda li għandha 60 membru ta' kull età jiltaqgħu darbtejn f'xahar. F'dawn il-laqat ikonna discussions, ikonna videos, ikonna demonstrations minna stess nejnu l-xurxin. Darba f'sena niltaqgħu hawnhekk ġodin l-iskola sabiħa fejn intellaw esibizzjoni illi ikonna wkoll competition. Fil-fatt għandna design modell illi bħalissa qiegħed jieħu sehem f'competition. Borg spjega illi l-modelli tal-inġenji tal-ajru ġew immuntati wara riċerka dettaljata. Għandna min jagħmel l-arkett, karozzi ajruplani, tankit tal-gwerra. U għandna wkoll min jagħmel l-scratch build, jiġifieri inti qed toħloq oġġett minn materjal. Hemm xeni ta' Malta. Għandna sezzjoni illi qed turi il-Malta fi żmien il-gwerra. Għandna affarijiet ukoll tal-inġinerija illi l-inġinerija hija vasta wkoll għax hemm affarijiet illi huma maħdumin minn biċċa metall. Il-wirja annwali li torbot l-istorja mal-iżvilupp ta' modelli ġodda ser tkun miftuħa l-pubbliku mis-Sibt 2 ta' Novembru sal-Ħadd 10 ta' Novembru.